Ir-rebħa ta' Mezzola tagħti tama lil dawk li jippersistu fil-ġlieda tagħhom għall-verità minkejja li jiġu mżebilħa u insultati. Huwa dan il-messaġġ b'saħħtu li ħareġ mill-editorjal tat-Times of Malta li ħares lejn dak li assistiet għalih l-Ewropa kollha nhar it-tlieta li għadda. L-editorjal fakkar kif b'mod partikolari wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia l-MP tal-Partit Nazzjonalista kienet minta quddiem ned biex tissielet għal aktar miżuri kontra l-korruzzjoni fejn saħansitra kienet inħattret biex tmexxi Action Group ġdid tal-Parlament Ewropew biex jippromovi il-governanza tajba. Roberta Mezzola kienet sejħet għal aktar azzjoni mill-Unjoni Ewropea biex tipproteġi n-nies mill-korruzzjoni u l-kriminalità. Dan kollu ma kienx faċli għal Roberta Mezzola jgħid l-editur tat-Times fejn fakkar kif kien jiddeskrivi lil Mezzola l-Partit Laburista dikjarazzjonijiet li anke ħolqu mibeda fil-konfront tagħha minn esponenti u partitarji tal-Labor biex issa Mezzola qed tippresjedi waħda mill-istituzzjonijiet l-aktar importanti tal-Unjoni Ewropea. L-editorjal tat-Times jgħid li fuq livell personali l-elezzjoni tagħha hija rikonoxximent tal-kapaċitajiet u l-kredenzjali ta' Roberta Mezzola li diġà kellha rekord eċċellenti bħala membru parlamentari Ewropew. Dan fil-waqt li fuq livell nazzjonali l-elezzjoni tagħha bħala l-ewwel Maltija li tmexxi l-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea tfisser aħbar pożittiva wara il-ħafna aħbarijiet negattivi dwar is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. L-editur jgħid li din hija wkoll rebħa għan-nisa b'mod ġenerali u tagħti tama lil ħafna li jridu jkomplu jissiltu. Il-Times of Malta tas-Sibt tkompli tispjega li fuq livell Ewropew Roberta Mezzola wriet li għandha l-prijoritajiet it-tajba, hekk kif qed tħares il-qudiem li taħdem favur temi importanti bħal tibdil fil-klima u t-tisħiħ tas-sigurtà kollettiva tal-Unjoni Ewropea, is-saltna tad dritt, il-libertà tal-espressjoni u drittijiet fundamentali. L-editorjal tat-Times fakkar fi stqarrija storika li kien għamel l-eks Prim Ministru Edi Fenekadami meta kien qal li issewwa jirbaħ żgur u l-elezzjoni ta' Roberta Mezzola bħala President tal-Parlament Ewropew hija prova ċara ta' dan.